kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Veru li aħna bnedmin dajfa, veru li l-kurrent tal-ħajja jiġri bina, imma wkoll veru li l-grazzja tal-Alla jekk nagħtu kasa, jekk nikkooperaw magħha, tgħinna biex nagħmlu l-għażliet tagħna skont il-qalb tal-Alla. Ejjew nitolbu li aħna dejjem nagħmlu dawn l-għażliet ta' ħajjitna huma x'inhuma fid-dawl tal-Alla l-imbierek. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt milijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti għamiltna ħolqien ġdid permezz ta' ibnek il-waħdini. Ħares bit-tieba lejn l-emil tal-ħniena tiegħek u fil-miġja ta' ibnek naddafna minn kull ħażen tal-imoddi b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Dan jgħid il-mulej, ħażina liha għar-rasibsa tagħha, għat-tinġis tagħha, il-belt li taħqar. Għas-sejħa ma taċ widen, lanqas ma qadet ta' twiddib li kellha, ma rriditx tittama fil-mulej, lanqas ma resqet lejn Alla tagħha. Għax jien imbagħad lill popli nerġa' nagħtihom diskors bla erq, biex isem il-mulej isejħu, jaqduh qalb waħda. Mixtaj tal-oħra ta' xmajjar f'kus satru fit-tramuntana jaduran il-poplu mxerret tiegħi u jġib l-offerta tal-qmuħ tiegħu. Int ma tibqax imħawda dakinhar għall-emejjel kollu tiegħek li bih qomt kontrija, għax jien imbagħad inneħħi minn ġo nofsok il dawk fost niesek li jsibu l-għena tagħhom fil-gburija u int ma żżidx titkabbar fuq l-għolja mqazza tiegħi u nħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. U f'isem il-mulej infittex il-ken
dawk li fdal minn Iżrael ma jagħmlux ħażen u ma jgħidux kliem ieħor u l-sin qarriq ma jibqax iżjed f'ommhom, hekk li joqogħdu jiraw u jistrieħu bla ma jbeżżagħhom ħadd. Il-kelma tal-mulej Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm ngħidu flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jissemgħu l-fqajrin u jifirħu. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddib bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlisom. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija, jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux jipatti. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ejja mulej, la tiddawwarx, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjugħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum mur aħdem il-għalqa tad-dwieli. U dak qallu: Ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess. Ara nisejjer sidi qallu dan u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-missier? L-ewwel wieħed weġbuh. Qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq deħlin qabilkom fis-saltna tal-Alla. Għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emmintuhx. Iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u ma emmintux. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Meta nikbru, kultant, mhux kultant naħseb il-biċċa l-kbira, nibdew imbagħtu bil-kataretti, jiġifieri ma tarax ċar. Il-għajnejn ma jibqgħux jiffukaw biżżejjed u allura kollok tmur għand speċjalista tal-għajnejn u titkellem miegħu tgħidlu x'qed tħoss biex jerġa' jibda jgħinek tiffoka. Allura anke jkollha ssir kultant operazzjoni biex tista' titwaħħal lenti ħalli mbagħad tkun kapaċi tiffoka tajjeb. Naħseb li dawn in-nies jien Ġesu u anke l-profeta Sofonija fl-ewwel qari beda jgħid dawn xjaħu, kibru u m'għadhomx jiffukaw. M'għadhomx jiffukaw fuq il-verità. M'għadhomx jiffukaw li verament trid temmen anke dak li inti mhux bil-fors tifhem. U għalhekk kellu kelma qiebsa Ġesu għal dawn in-nies u qalilhom: Tassew ngħidilkom, il-pubblikani u n-nisa tat-triq deħli qabilkom fis-saltna tal-Alla. Għaliex huma ma ffukawx
fuq dak li qed jgħidilhom Ġwanni? M'emmnux. U allura ħal eżempju ta' dawn iż-żewġ tuliet Ġesu biex jgħid ara l-kbir kellu dik il-proposta li jmur jaħdem fil-għalqa għall-ewwel is-suppervja imma mbagħad mar. Iż-żgħir li kien iktar malizzjuż jidher għallu le ma mmurx, għallu mmur, skużawni, għallu mmur, imma bat għamel ta' rasu ma marx. U Ġesu staqsihom min minnhom għamel l-aħjar. U għalulu d-ewwel wieħed. Fejn riedu iffukaw, fejn riedu sabu risposta u risposta tajba. Imma allura meta Ġwanni kellimhom fuq il-konverżjoni, fuq li jibdlu qalbhom, fuq li jduru lejn Alla, għaliex m'hemmnux? Għaliex ma ridux jiffukaw fuq dak li qed jgħidilhom Ġwanni? Ma kienx idoqq għal widnejhom? Ridu jibqgħu għomja fl-iżbal tagħhom? Il-profeta Sofonija, li ma tantx nisimgħu dwaru dan il-profeta, aħna nsejkulu wieħed mill-profeti iż-żgħar. Ġifieri mhux bħal Iżajija, Ġeremija, Eżekjel, dawk huma 3 profeti l-kbar. Dan Sofonija wieħed miż-żgħar fis-sens s-siltiet tiegħu ma tantx naqrawhom u ma mhux daqshekk importanti, mhux importanti, imma l-fattu li aħna maħniex daqshekk familjari magħhom. Ma l-profeta Sofonija wkoll kellu kelma li tinfet, kelma li qiegħed iwiddeb, kelma li qiegħed jgħid tibqgħux raskom ibsa. Iffukaw fuq dak li jrid Alla minnkom. Tħallux li intom tibqgħu mamxin minn dak li qed jiġri madwarkom. Id-dinja qiegħda toħodkom magħha. Il-mulej Ġesu kapaċi jerġa' jtik dak li inti tara il-verità u ċar. Qegħdin nilqgħuh il-mulej Ġesu. Aħna fis-Salm responsorjali x'irrispondejna? Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-fqajjar minnu? Il-fqajjar huwa dak li m'għandux xi jiekol, xi jilbes fejn joqgħod imċerċer. Il-fqajjar huwa l-umli. Dak li kapaċi jbaxxi rasu quddiem Alla, li m'għandux suppervja fih, li m'għandux gburija. Il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Għax il-fqajjar dak li huwa umli dejjem jibqa' iffukat fuq Alla. Dejjem jibqa' jemmen dak li jrid Alla minnu u jfittex li jagħmel dak li jrid Alla minnu. Anke jekk jista' jiżbalja xi darba, bħal m'għamel it-tifel il-kbir fil-Vanġelu tal-lum. Għall-ewwel żbalja, għallu le ma mmurx, imma mbagħad induna u reġa' foka fuq dak li qed jgħidlu missieru, immur u mar. Nitolbu l-mulej li aħna dejjem ma nħallux iċ-ċpar tal-ħajja idallamna u ma narawx il-verità u ma nirrispondux għal dak li qed jgħidilna l-mulej. Ejja nkunu ċari u jekk insibu ruħna xi ftit li maħniex qed naraw ċar, nitolbu l-mulej ħalli jerġa' jgħinna niffukaw fuq ir-rieda tiegħu u nagħmlu tassew dak li jixtieq minna, kif għallimna Ġesu meta ġie fostna. Ejjew issa nitolbu l-mulej u ngħidulu ejja mulej ħassalvana. Ejja mulej ħassalvana. U l-mulej nitolbuh għall-Knisja.
biex verament tibqa' dejjem aktar iffukata fuq dak li jrid minn Alla l-imbirek u twassal l-aħbar it-tajba lil bnedmin kollha ta' kull żmien. Nitolbu. Ejja mulej ħas-salvana. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus biex ma jħallux il-poter jibqa' idallam moħħhom. In-nuqqas ta' ġustizzja, il-kilba tibqa' tiddominhom. Il-gwerra, l-armamenti jibqgħu ikunu l-ewwel post fil-ġlieda tagħhom. Ħalli verament jaslu li jgħinu il-popli jgħixu fil-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ejja mulej ħas-salvana. U nitolbu għal kull min huwa jħossu mhux qiegħed iffukat fuq Alla l-imbirek għax imġarrab mill-ħajja u jinsa li hemm il-mulej qrib tiegħu u f'ħajtu. Ejja mulej ħas-salvana. U nitolbu għalina l-koll mulej biex verament inkunu dejjem aktar iffukati fuqek. Ma nwebsux rasna. Narfu namlu fil-pront ir-rida tiegħek. Nitolbu. Ejja mulej ħas-salvana. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek, ħarsitna fuqek u rridu li verament tkun dejjem dak li tmexxina id-dawl ta' ħajjitna. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwasslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli u l-qtajiet kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawijiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu u Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imqanqlin mill-kelma ta' Ġesu li għandna niffukaw fuq Alla u l-kelma tiegħu għalina ejjew nitolbu. Missierna Sinna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jint trid fiha inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew mill-qalb
nselmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aqwa. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. danu l-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika.
Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna wieqaf mana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma tal-tana Ġesu li rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
jekk li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana, Ġesu li rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta sir ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
ومبيرك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla u għajn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta sirutan Jesu Kristu, kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Il-ħames u l-axħar misteru ta' dbatija, meta s-sirutan Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turuflati u li teba, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu. F'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, għal-bżonnijiet tal-Knisja, sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-ħnina.
Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-seba. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għati li għaddeja tijek, mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tiegħek fil-qiegħ tal-infern l-xtan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Giusepp, slim għalik ħarris tal-fiddej, u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-faraġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek.
Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.